Il-festa tal-qaddis Malti San George Preka tiġi ċelebrata propju fid-9 ta' Mejju u għal din l-okkażjoni l-iskola sekondarja tal-liċeo inawgurat l-istatwa ta' dan il-qaddis li għalih hija msemmija l-istess skola. Il-ġimgħa filgħodu il-liċeo iċċelebra l-inawgurazzjoni tal-istatwa ta' San George Preka permezz ta' qudies u l-parteċipazzjoni ta' numru ta' studenti u għalliema fil-grounds tal-iskola. Tkellimna mas-sur mast tal-liċeo, George Gallia, fejn qalilna li San George Preka li huwa il-patrun ta' din l-iskola kien jattendi din l-iskola u għalhekk kien xieraq li fil-liċeo ikun hemm statwa tiegħu. L-istatwa inħadmet mill-iskrittur Indri Attart. Għandna ħafna noħolmu li xi darba bħala skola jkollna statwa. San George Preka kien ex-student tal-liċeo, allura aħna il-kulleġġ San George Preka. Allura kien xieraq li naħsbu li nagħmlu statwa l-iskola. Il-kawża tal-beatifikazzjoni ta' San George Preka kienet imbdiet fl-1975 u fid-9 ta' Mejju 2001 u kien iddikjarat beatu mill-Papa Giovanni Paolo it-tieni fuq il-Fossos tal-Furjana. Dun George ġie iddikjarat qaddis nhar il-Ħadd 3 ta' Ġunju fl-2007 mill-Papa Benedittu XVI fil-Pjazza tal-Vatikan.